Għall-2011 il-Gvern se jkompli bil-ħidma ta' tisħiħ tal-infrastruttura bit-toroq u trasport ikunu element ewlieni. B'investiment ta' 41 miljun euro l-Gvern se jkompli bix-xogħol fuq it-triq li taqqa' titruf tal-Gżejjer mal-portijiet u ċ-ċentru urban, fosthom it-triq bejn iċ-Ċirkewwa u Torri l-Aħmar mill-Marsa għal Ħalluqa u l-aċċess mill-Menqa tal-Marsa għat-terminal tal-passiġġieri għall-Port il-Kbir u triq bejn ix-Xewkija u r-Rabat Għawdex. Ippjanat ukoll li jibda x-xogħol fil-Kappara u triq tal-Kosta. Għall-2011 se jitkompla l-programm estensiv ta' toroq ġodda f'żoni residenzjali u arterjali. Sa nofs is-sena d-dieħla se jinbnew aktar minn 80 triq ġdida. L-investiment tal-Gvern f'dawn it-toroq se jkun ta' 15 miljun euro, żieda ta' miljun fuq l-allokazzjoni ta' din is-sena. Minn barra dan il-Kunsilli Lokali se jingħataw 14 miljun euro biex ikomplu x-xogħlijiet fuq 475 triq residenzjali f'49 belt u raħal. L-infrastruttura ta' toroq torbot mill-qrib ma' trasport. Ir-riforma fit trasport pubbliku hi ċentrali biex jitnaqqas mod drastiku it-tniġġis tal-arja, dan kemm bl-immodernizzar tal-flotta kif ukoll bit-titjib fis-servizz li wassal għal żieda fl-użu tat trasport pubbliku u anqas użu tal-karozzi privati. Fil-fatt il-flotta kollha tas-servizz tissodisfa l-kriterju Euro 5 li għalih jikkwalifikaw biss l-aktar magni nodfa u moderni. Permezz tal-ftehim mill-ħuq il-Gvern se jassigura li anki l-irħula żgħar u mbedin jingħataw is-servizz ta' trasport anke fejn ma jħallix qlieħ. Biex ikompli jinċentiva l-użu ta' vetturi b'teknoloġija nadifa, il-Gvern ħabbar sensiela ta' miżuri, fost dawn hemm inċentiv għal min jixtri karozza ġdida u jiskrappja l-qadima. Il-benefiċċju li se jidħol fis-seħħ mill-15 ta' Novembru se jkun ta' 15.25% fuq il-valur tal-vettura sa massimu ta' 2,000 euro. L-iskema tapplika skont id-daqs u l-emissjonijiet tal-vettura l-ġdida. Miżura oħra hi tnaqqis ta' kif tinħadem it-taxxa ta' reġistrazzjoni fuq il-karozzi hybrid, it-tnaqqis minn 20% issa se jkun ta' 30%. Bħala parti mill-pjan biex ikun hawn 5,000 vettura elettrika sa' 2020, il-Gvern qed jivvota 400,000 euro li se jintużaw fost oħrajn biex tkun żviluppata infrastruttura ta' charging points għal vetturi elettriċi. Barra minn hekk il-liċenzja annwali fuq vetturi elettriċi se tinżeb minn 75 għal 10 euro. Min jixtri vettura elettrika jista' jgawdi minn sussidju ta' 5,000 euro għall-installazzjoni ta' dak li jsejjaħ Grid Connected Renewable Energy Source. Kumpaniji li jinvestu f'vetturi elettriċi se jgawdu minn tnaqqis ta' taxxi ekwivalenti għal 125%. Rigward il-vetturi kummerċjali, il-Gvern se jdaħħal kunċett ta' deprezzament skont is-sena u l-mili tal-vettura biex it-taxxa annwali fuqhom tkun waħda aktar ġusta u trasparenti. Il-Gvern ħabbar ukoll żieda b'effett immedjat ta' 3 ċenteżmi fuq kull litru fis-sisa tal-fuels biex jiġi inkoraġġit aktar l-użu tal-biodiesel l-eżenzjoni li kien hemm mit-taxxa tas-sisa se titneħħa.